Waqt li nkomplu nirriflettu eżistijaj dwar il-bżon ta' tiġdid tal-Knisja, realtà li jekk il-Knisja dal-aħħar snin qed tħoss ħafna anke internament il-bżonn li l-Knisja tiġġedded. Nixtieq nfakkarkom nkomplu riflessjonijiet tagħna fuq dak li l-Bejatu Ġwanni Pawlu T propju fis-sena 2001 nista' ngħid kien tal-Knisja programm ta' riforma, programm ta' tiġdid spiritwali illi jġib anke bidliet fil-fiżjonomija tal-Knisja, fl-approċċ pastorali, fil-prioritajiet tagħha fi żminijietna. U dan f'dokument partikolari li tagħna fl-eluq tas-sena tal-Ġublew li kien iġib l-isem fil-bidu tal-millenju ġdid. Dal-aħħar katekeżijiet propju qegħdin nieħdu siltiet minnu, qegħdin nieħdu l-aspetti differenti li l-Papa Ġwanni Pawlu T kien kellimna fuqhom mat-tiġdid fil-Knisja. Hekk infakkarkom ta' fuq fejn il-Papa kien enfasizza li jeħtieġ li fil-Knisja nerġu nibdew mill-ġdid minn Kristu. Għaliex jista' jkun wara medda ta' snin, wara sekli, l-affarijiet ikunu xi ftit wisq iċċajpru. Iċ-ċentralità ta' Ġesu ma tibqax daqshekk ħanejdu hekk fil-qalba tal-Knisja. U dana minħabba proċessi, raġunijiet, sitwazzjonijiet li mhux ħanqogħdu neħtlu fihom. Però l-Papa jgħidilna ibdew mill-ġdid minn Ġesu. U Ġwanni Pawlu T biex nibdew mill-ġdid minn Ġesu kien tagħna il-kelma tal-Alla, u speċjali l-Vanġeli. Kont rajna kif il-Vanġeli ħajlaqqawna mal-persuna ta' Ġesu, mhux biss fl-istorja, imma anke fil-mument ta' issa għaliex Ġesu huwa irxuxtat huwa l-istess Ġesu li aħna nintaqgħu miegħu llum il-ġurnata. Imbagħad rajna kif minn dana toħroġ il-mixja kollha nisranija. U l-Papa kien qalilna li l-qalba l-essenza tal-Knisja raġuni għaliex teżisti biex aħna nsiru qaddisin. Mela kollox irid idur ma' din ir-realtà biex aħna nsiru qaddisin. Kull ma tagħmel il-Knisja hu biex jaħlbna il-bnedmin kollha jsiru qaddisin. U allura mbagħad urina l-ewwel ħaġa il-bżonn tat-talb kemm personali u t-talb tal-liturġija, it-talb flimkien. Rajna il-bżonn ta' jum il-ħadd, jum il-mulej, illi niċċelebrawh kif għandna niċċelebrawh u l-importanza tal-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd fil-mixja tagħna. Illum se naraw il-paragrafu 37 fejn Ġwanni Pawlu T f'dan il-kuntest ta' tiġdid tal-Knisja jitkellem dwar is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Ħanaqraw kif konna qegħdin nagħmlu dal-aħħar dak li jikteb il-Papa Ġwanni Pawlu T imbagħad nikkummentawh. Qiegħed nitlob ukoll kuraġġ pastorali imġedded biex niżguraw li t-tagħlim tal-komunitajiet insara minn jum għal ieħor jippreżenta s-sagrament ta' rikonċiljazzjoni b'mod perswasiv u li jħalli effett tiftakru kif l-1984 jien ittrattaj dan is-suġġett fl-eżortazzjoni ta' wara s-sinodu Rekonċiljazzju et Penitenza li ġabret ir-riżultati tal-Assembleja tas-Sinodu tal-Isfijiet iddedikata għal dan is-suġġett. F'dak iż-żmien l-istedina tiegħi kienet dik li nagħmlu ħilitna kollha biex naffrontaw il-kriżi tas-sens tad-dnub li tidher fil-kultura tal-lum. Iżda sħaqt aktar fuq is-sejħa biex nerġgħu narfu lil Kristu bħala mysterium pietatis, dak li fiħalla juri l-qalb ħanina tiegħu u jħabbibna mill-ġdid miegħu huwa nnifsu. Huwa dan il-wiċċ ta' Kristu li jeħtieġ niltaqgħu miegħu mill-ġdid fis-sagrament ta' rikonċiljazzjoni li għall-fidili huwa l-mod ordinarju biex dawn jakkwistaw il-maħfra u l-ħelsien mid-dnubiet li jkunu għamlu wara l-mamudija. Meta s-Sinodu tratta din il-problema, il-kriżi ta' dan is-sagrament kienet tidher sewwa l-aktar f'xinħawi tad-dinja. Il-kawżi ta' din il-kriżi ma ebux fil-ftit snin li għadda minn dakinhar sal-lum. Imma s-sena tal-Ġublew li kienet ikkaratterizzata l-aktar bir-ritorn għas-sagrament ta' rikonċiljazzjoni
waslitinna messaġġ ta' inkoraġġiment li ma nistawx inħalluha għaddej. Jekk ħafna nies fosthom ukoll ħafna żgħażagħ swilhom ta' ġid jersqu lejn dan is-sagrament, jidher li hu meħtieġ li r-rajja jarmaw lilhom infushom b'aktar fiduċja, kreattività u perseveranza meta jippreżentaw dan is-sagrament biex jekk waslu lin-nies biex japprezzawh aktar. Eżiskuti fis-saċerdozju m'għandniex inċedu għal kriżijiet li għaddu. Ir-rigali tal-mulej u s-sagramenti huma fost dawk l-aktar prezzjużi jiġu mingħand wieħed li jaf sewwa l-qalb tal-bniedem u huwa s-sit tal-istorja. Għandna 3 paragrafi eżisti osra, però illi fihom hemm sugu kbir wieħed jista' jasar u wieħed jista' jirrifletti dwaru u jagħmel kuraġġ anke bil-kliem li Ġwanni Pawlu t-tieni tagħna. L-ewwel ħaġa li Ġwanni Pawlu t-tieni qed jiktob fejn jidħol is-sagrament ta' qrar bħala parti mit-tiġdid tal-Knisja, bħala parti mir-riforma tal-Knisja. Qiegħed nitlob ukoll kuraġġ pastorali mġedded. Mela hawnhekk eżisti il-Papa jgħid ħafna. Kuraġġ pastorali imġedded. L-ewwel ħaġa qed ipoġġina għaliex nafu li wara kif smajna diġà se jitkellem minn ċerta kriżi li hawn fil-qrar, qed jitlobna il-kuraġġ pastorali. Il-Papa mhux qed jitlaq minn hawnhekk minn riforma ta' strutturi l-ewwel qabel kollox, imma mid-direzzjoni pastorali tagħna li aħna rridu nieħdu. Illi rridu nagħmlu anke għażliet pastorali. Pastorali ġejja mill-kelma pastor, raj. Allura dina forsi tolqot ftit iktar lir-rajja, lis-saċerdoti, lill-isfijiet li jridu jiraw il-merħla. Qed isejħilna l-kuraġġ, issa meta inti titkellem il-kuraġġ għax ovvjament tinnota li jkun hemm is-sensat ta' qalb. U l-tieħ ta' qalb qatt mhu ġej minn Alla. Il-tieħ ta' qalb jiġi mix-xitan fil-ħajja tagħna eżistijej. Li inna jipprovna ibedna minn Ġesu Kristu. Li inna jipprova jbedna mir-rida tal-għalina, mill-verità ta' dak li Alla urina fil-Vanġelu. U dal-kuraġġ pastorali eżistijej li Ġwanni Pawlu t-tieni qed jitlobna huwa biex niżguraw li t-talim tal-komunitajiet insara minn jum għal ieħor jippreżenta s-sagrament b'mod perswassiv li jħalli l-frott. Mela qed jgħidilna isma' f'kelma oħra, tinsewx tfakru lin-nies dwar il-bżonn li jqerru. Tinsewx tfakru lin-nies dwar is-sagrament tal-qrar bħala rigal jgħidilna fl-aħħar ta' Alla l-bniedem. Ħafna drabi hekk meta nitkellmu mill-qrar faċilment inħarsu mill-obbligu li rridu nqerru mod speċjali d-nubiet il-mejta għaliex ma nistgħux nitqarmnu. Però hawnhekk eżisti il-Papa qed jgħidilna biex inħarsu lejh iktar bħala mhux tant l-obbligu li rridu nqerru ma il-mulej qed joffrilek rigal. Ilqa dar-rigal li l-mulej qed jagħtik. Din l-opportunità li tiltaqa' miegħu f'dan is-sagrament għax is-sagramenti huma kollha laqa' ma' Ġesu biex ikun jista' jaħfirlek. Il-Papa jagħmel referenza meta fl-1984 kien sar is-sinodu tal-isfijiet kif nafu kull sentej il-Papa jiġbor l-isfijiet biex jitrattaw tema partikolari. Dak is-sena kien ġie trattat is-sagrament tal-qrar. U allura jkun imbagħad joħroġ dokument fuqu, dak il-każ kien jismu Rekonċiljazzju Penitenza, li jiġbor il-Papa dak li jkun ħareġ fis-sinodu, allura jkun ħanidu hekk dokument ta' natura ftit universali li jkollu perspettivi differenti tal-esperjenzi tal-knejjes kollha. Dik is-sena interessanti ħafna li il-Papa kien iddikjara patrun tal-konfessuri dawk li qarlu Patri Kapuċin. Jismu San Leopoldo Mandic illi għex ġewwa Padova u nix ngħidilkom ħaġa żgħira hekk ħelwa dwaru għaliex forsi mhuwiex qaddis magħruf, però sabiħ kieku kellu jkun iktar magħruf, ma speċjali mhux biss mill-lajċi, ma anke minna s-saċerdoti. Leopoldo Mandic kien Patri Kapuċin, isajjar, itemtem xi ftit,
ma kellu lebda doni partikolari, iħta qalbu kellu ix-xewqa li wara li qaddes imur fil-Ewropa in-naħa tal-Vant għal xuwa kien ġej minn hemmhekk sabiex jaħdem da qegħdin ngħidu qabel Konċilju Vatikan it-tieni, sabiex jaħdem f'dak l-lum għax dak iż-żmien laqas kienet għadha tintuża l-kelma, dak l-lum aħna qed insejħulu l-ekumeniżmu. Rid jaħdem ħafna biex il-Knisja Ortodossa u l-Knisja Kattolika jingħaqdu flimkien kif konna fil-bidu. Però meta wara din ix-xewqa l-superjuri tiegħu wara l-qaddes, is-superjuri ma ħallewx u ma marx. Minflok batuh fil-kunvent ta' Padova u hemmhekk il-ministeru li ingħatalu kien li Arar. B'ħafna sagrifiċċju u umiltà aċċetta dil-missjoni u minnhom jgħid li kull persuna li kienet tiġi biex tqerrandu kellha tkun il-vant għalih u jħobba u jitratta daqs li kieku qed jaħdem fl-ekumeniżmu kif kieku huwa kien xtaq. Il-mulej beda juża lil Padre Leopoldo Mandić b'mod straordinarju fis-sagrament ta' Arar. L-ewwel ħaġa kien qatt-tassijat twali Arar, irċieva l-kariżma li jaqra l-qlub u hemmhekk seta' beda fil-qrar jgħid id-nubiet huwa stess lin-nies u wassal għal ħafna nies biex jikkonvertu u kienu jmorru nies għandu mill-faxxa kollha tal-ħajja. Nies sempliċi, nies mhux ta' skola, politiċi, negozjanti, nies tal-familja, avukati, tobba, ma litteralment mill-faxxa kollha tal-ħajja. Kien hemm mument, forsi dan dettall ħelu, illi San Piju tal-Pjagi għalli xeħxu fl-istess żmien kien jibatu stess in-nies għandu għand Padre Leopoldo Mandić biex jqerru. Kien ħabbar illi fi żmien il-gwerra l-kunvent fejn kien se jaqa' barra il-kamra li huwa kien qarar fiha. U fil-fatti jekk ġara għandna ritratti tal-kunvent tagħna Kapuċini mwaqqa minn barra iċ-ċella konfessjonarju li kien qarar fiha huwa. Meta miet bħala relikwija forsi narawha ftit stramba, kienu ħallew il-pala ta' jdejh esposta, dik il-pala li bija kien juża biex jagħti l-assoluzzjoni, biex tfakkar in-nies dan is-sagrament ta' Arar. Inħeġġeġ kull min imur Padova li jfittex il-Knisja tagħna Kapuċini u mur jitla' fuq il-qabar ta' dan is-saċerdot qaddis li huwa patrun tal-konfessuri. Propju Ġwanni Pawlu II kien għamlu patrun tal-konfessuri fl-eluq ta' dan is-sinodu tal-isfijiet fuq il-qrar. Rid jagħtina l-Papa sens pastorali ta' dan is-saċerdot dedikat kompletament ta' Arar li kien kritikat ħafna anka xi drabi minn sħabu u xi drabi anka l-isqof tiegħu ġibidlu saqajh ftit kien jgħidulu li inti komma wiesa Padre Leopoldo għalhekk jiġu ħafna nies iqerru għandek għaliex donnu miegħek kollox jgħaddi li ma kienx il-każ li jgħaddi kollox. Però stess kien jgħidija li kien komma wiesa jgħid huwa l-mument li jiena rid nuri ħafna l-ħnina Talla. Mbagħad meta kienu jibqgħu hekk biex ngħidu kien ftit, kien jgħidilhom jekk Ġesu jgħidli xi ħaġa li ammut, ngħidlu int l-iktar kellek komma wiesa għaliex fuq is-salib irid li taħfer il kulħadd. L-aħħar ħaġa qabel ma nkompli fuq it-tagħlim tal-Papa, ma xtaqt naqsam magħkom ftit hekk dwar dan l-esperjenza tal-qaddis. Interessanti li miegħu għex Patri Malti. Kien hemm mument fejn fl-kunvent kien hemm anke Patri Malti. Patri Leopoldo Mandić meta kien ħaj ħadd ma ssuspetta li kien patri qaddis. Famuż iva qaddis le. U kien hemm patri li kien jieħu in-noti dwar Patri Leopoldo li ssuspetta li dan il-patri hemm xi ħaġa qaddisa fih. U kull jum kien jikteb xi ħaġa dwaru. Kien proprju dan li wassal biex meta miet se tinfetaħ il-kawża ta' beatifikazzjoni. Interessanti li ħafna ġrajiet ta' fejqan, mirakli li kien għamel fajtu, ħarġu kollha wara mewtu u mhux f'ħajtu. U di sabiħa sistijie. Għaliex meta l-verità tal-bniedem toħroġ mhux f'ħajtu ma f'mewtu bħal tant qaddisin kbar, bħal Madre Teresa fil-verità, il-verità tal-ħaj spiritwali tagħha ħarġet wara mewta. Santa Teresa tal-Bimban Ġesu, għaddisa li tant jindevot tagħha, l-verità dwarha ħarġet wara l-mewt tagħha meta mietet is-sorijiet qalu dwar dis se ngħidu. Dwar dis se ngħidu u dina jgħidu t-tura ta' Knisja għaddisa tant sabiħa llum il-ġurnata. Ġifieri jurina sistijej anke lina saċerdoti
illi dana fis-sempliċità tant għex ħajja sempliċi ħadd ma suspetta xejn. Imma qrar kien laqa verament permezz tiegħu ma' Ġesu. U nixtieq nipproponi li San Leopoldu Mandiġis tiegħi sabiex nitolbuh ħalli jagħti dan il-kuraġġ pastorali lilna s-saċerdoti. Nixtieq nitlob kemm lilkom lajċi jitolbu San Leopoldu Mandiġ għalina s-saċerdoti, però kif ukoll intom eżisħuti fis-saċerdozju. Ma nibżawx induru lejn il-qaddisin ta' qalbilna u nimxu fuq il-passi tagħhom. Il-Knisja ma tibdix minna. Fil-Knisja aħna għandna la komunjoni dei santi laqda mal-qaddisin mhux għad-devozzjonijiet imma l-ħajja għax il-Knisja hija realtà ħajja fl-ispirtu u dawn huma ħutna li jakkumpanjawna fil-mixja tagħna. Allura importanti ħafna li anke aħna nduru lejn daħutna biex ma ninsewx anke figuri qaddisa ta' saċerdoti anke fejn jidħol is-sagrament tal-qrar fid-djoċesi tagħna f'Malta u f'Għawdex. Żgur ovvjament l-ewwel li jiġi f'moħħna huwa San Ġorġ Preka. Però insemmu nies li mietu anke b'fama ta' qdusija mingħajr ma ngħaddi l-ebda ġudizzju kanoniku fuq il-qdusija tagħhom bħal Dun Alfred li kien jiservi l-belt, Monsignor Grima, l-fundatur tas-Sorijiet Għadil taċ-Ċenaklu, dar ta' Kleru. Dan huma nies li jiena ntqajt magħhom illi semmuhom in-nies. Hekk mbagħad kellna nies oħrajn hekk magħrufin. Nsemmihom mod sempliċi bl-ebda distinzjoni partikolari, ma biex nagħmlu kuraġġ hekk lejn persuni li tagħna. Jiena bħala kapuċini ġewni quddiem għajnejja Patri Samuel pereżempju, tant smajt stejjer ta' nies li kienu mmorru Rwandu, Patri Stefnu, Barbara, tnejn li huma mejtin. Jiena kelli ċans ngħix ma' Patri Stefnu hekk figura tant sabiħa, tant ħelwa, dedikat tant tas-sagrament ta' qrar. U żgur hemm patrijiet li ma nafx bihom, anke minn ordni reliġjużi oħrajn u qassisin diċesani. Però hekk sabiħ illi aħna anke s-saċerdoti fejn jidħol dan is-sagrament nitalmu minn xulxin, mo speċjali s-sens pastorali ta' dan is-sagrament. Il-Papa mbagħad isisti jgħidilna li fi żminijietna għandna kriżi tas-sens ta' dnub li ovvjament effettwat is-sagrament ta' qrar. Aħna waħed mill-fenomeni ta' żminijietna kif ħafna nies jitqarbnu u ħafna inqas nies iqerru. It-qarbin naqas ukoll imma ma naqas daqskemm naqas il-qrar. Għaw iktar nies li jmorru jitqarbnu milli nies li jqerru. U dina qed tina x'naħsbu. Għaliex Ġwanni Pawlu Tieni jgħid naqas is-sens ta' dnub, ġifieri ċerti affarijiet ma nħossuhomx li qegħdin huma dnub, ma nħossux li qegħdin noffendu l-Alla, ma nħossux li qegħdin noffendu l-xulxin u lil nfusna. Għaliex ħafna drabi in-nisġja tal-kultura li aħna ngħixu fiha ċerti affarijiet tant saru ovvi, tant saru ta' kuljum, tant sar isu xejn mu xejn, illi kieku kellek tibda tgħid isma' dik hija dnub jitqu bik jirridikolak inti tgħix fil-Medjuevu iftaħ għajnejk aħna din 2013 ta'. Ma eżisti fejn jidħol id-dnub u l-ħażen l-ebda papa, l-ebda esqof, l-ebda qassis, l-ebda teologu ħadd ma jista' dak li hu ħażin jgħid li hu tajjeb. Ħadd, u jekk xi ħadd jagħmilha ikun min ikun temnuħx. Tagħtux kasu? Dak li hu ħażin ħażin, dak li hu tajjeb tajjeb. U aħna jista' jkun anke kif reċentament maħbub arċisqof tagħna l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Pawlu Cremona saħaq illi l-fibra morali tas-soċjetà Maltija tonqos. U rridu naraw kif ħansaħħuha kemm mill-aspett ta' Knisja, kemm mill-aspett tas-soċjetà ċivili. Għalina bħala Knisja din nista' narawha li qed tagħmel effett fuq is-sagrament tal-qrar illi ċerti nies ma jifhmux li jkunu qegħdin fil-ħażen. Issa dan ma ngħidux kundann eżisti. Anzi, il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni jgħidilna fil-waqt li jaraf li hemm dan is-sens tal-kriżi tad-dnub, l-iktar ħaġa li huwa xtaq jenfasizza biex jindirizza din il-kriżi hija l-ħnina tal-Alla. Il-wiċċ ħanin tal-mulej Ġesu għaliex anke l-bniedem li huwa fid-dnub u mhux jaraf li huwa fid-dnub hemm bżonn il-ħnina tal-Alla biex jinfetħu għajnejh. Għax xi drabi aħna għajnejna nkunu magħluqa bħal dixxipli ta' Emmaus u l-mulej fil-ħnina tiegħu jiġi jimxi magħna. Forsi dik hija viżjoni tant sabiħa l-Knisja fid-dimensjoni pastorali tagħha li tista' tagħmel din il-mixja man-nies fi qtieq ta' qalb f'għajnejhom magħluqin mhumiex jaraw il-verità anke jekk huma fid-dnub. Jew ma kienx li timxi magħhom sakemm l-għajnejn jinfetħu.
Mhux il-Knisja li tikkundanna l-ħażen fil-bniedem u daqshekk. Imma l-Knisja li takkumpanja tagħmel il-mixja sieħa sal-aħħar. Ġesu ma jaqafx nofs triq ma' dawn id-dixxipli ta' Emmaus u jibqa' miexi bil-mod il-mod sakemm għajnejhom jinfetħu u jmorru lura fih dan il-komunità. Naħseb anke din l-attitudni tagħna tkun iktar mixja man-nies. Forsi m'għadux iż-żmien illi l-qrar irid ikun sempliċement mort errejt u tlaqt lem. Forsi nista' llum mhux kollha, ma jista' jkun li wħud għandhom bżonn aktar minn qabel. Is-sens li nagħmlu mixja gradwali, progressiva mal-bniedem. Ma nistgħux nippretendu li l-bniedem jiftaħ għajnejh mill-lum għal-għada. Ma nistgħux nippretendu li jekk qiegħed f'ċerta lifestyle ta' dnub f'daqqa waħda ħajjammett li din hija dnub u jinduna biha. Ħaġa il-grazzja t'Alla tkun li tikkonvinċi l-bniedem id-dnub, jiena u int ma nikkonvinċu l-ħadd tafux. U naħseb dak huwa żball kbir li aħna nippruvaw nikkonvinċu lin-nies mid-dnub għaliex nieħdu post l-Ispirtu Santu. Ġesu f'San Ġwan jgħidilna li meta jiġi l-Ispirtu huwa hu li jikkonvinċi id-dinja mid-dnub tagħha, li hu primarjament ir-rifjut ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Aħna li rridu nagħmlu huwa li nagħtu xhieda, nkunu xhieda tal-mulej Ġesu għal dak li hu tajjeb, xhieda għal dak li l-mulej għalilna li hu ħażin. U allura għandna bżonn aktar din is-sens ta' mixja li tfisser iktar paċenzja, iktar dedikazzjoni ta' ħin, li sekk trabbi fil-veru sens tal-kelma. Però għalina s-saċerdoti jista' jkun mument ta' grazzja. Li nkunu mhux faders tal-isem, faders ta' vera, missirijiet li qegħdin nrabbu fil-fidi, kif jgħid Pawlu, kontin li nissiltkom fil-fidi. Għandna bżonn nerġu niskopru anke is-sens tal-ħajja taċ-ċelebat tagħna kif jaqgħad mas-sagrament tal-qrar, li aħna s-saċerdoti meta nqarru mhux jimxu ġerri u neħelsu min-nies. Imma li qegħdin nrabbu qed nedukaw b'tant dedikazzjoni li għamlu l-ġenituri, ġifieri aħna s-saċerdoti għandna dedikazzjoni li l-ommijiet u l-missirijiet għandhom lejn it-tfal. Anke meta huma żgħar, anke meta huma rashom jibsa, anke meta ma jridux jafu. Aħna Pilatu naħslu jdejna mal-għajn mid-diffikultajiet tan-nies fil-qrar, mill-problemi morali, minn sitwazzjonijiet li mhumiex dejjem abjad u iswed imma huma griżi. Dini paternità spiritwali li aħna nuru, il-ġenituri jitrattawhom hekk il-uliedhom, kemm issib ġenituri jibku fuq is-sitwazzjoni morali ta' wliedhom. Ġenituri jibku għaliex uliedhom qataw il-qudies tal-ħadd. U aħna s-saċerdoti x'inhi r-reazzjoni tagħna? Din tmiss qalbna għax dan ukoll jeffettwa id-dedikazzjoni tagħna għas-sagrament ta' il-paċenzja tagħna għax mhix faċli, il-paċenzja li toqgħod hemmhekk tqarar u tistenna anka jekk ma jiġi ħadd għax it-tentazzjoni tagħna bil-mod il-mod tibda ssir fejn jidħol il-qrar bl-office hours. Ġesu ma kellux ħinijiet ta' qrar eżisti, ma x'kienet relazzjoni li kienet tinbena mal-poplu u maħfra tidħol f'dil kuntest ta' relazzjoni. Hekk is-sagrament ta' qrar ukoll eżisti irid ikun min-naħa tagħna bid-diffikultajiet kollha li hemm, però ma rridux naqtaw qalbna. Dak li l-Papa Giovanni Paolo II jgħid jgħidilna rridu nuru il-wiċċ tal-ħniena li rridu nintaqgħu mill-ġdid għax huwa l-mod ordinarju fil-qrar illi aħna nċu fil-maħfra għal xejn jgħidilna huwa l-mod ordinarju. Raġa il-maħfra fil-Knisja mhix marbuta biss mas-sagrament tal-qrar, hija marbuta mal-mamudija, mas-sagrament tal-qrar u mas-sagrament tal-griżma tal-morda u ma' 3 sagramenti li jaħfru d-nubiet. Fil-mamudija nħaffru d-nubiet kollha tagħna, fil-qrar id-nubiet li aħna nqerru, fil-sejdilka tal-morda anke għal min mhuwiex konxu qed jirċievi dan is-sagrament, hekk fil-fidi li kieku għandu, għandek il-maħfra tad-nubiet ukoll. Però il-Knisja qed tgħidilna dan għaliex il-mod ordinarju għaliex dan huwa l-mod li Ġesu tal il-Knisja. Ġifieri anke xi kultant issib nies li fuq din nitkellmu darba oħra. Jgħidulek imma jiena ma nistax sempliċiment nitlob il-mulej Ġesu jaħfirli xemma fejn noqgħod murant is-saċerdot biex nitolbu jaħfirli. Fuq dan nitkellmu xil-ħin tagħna spiċċa. Biex nikkonkludi, eżistijej, hekk ejjew matul din il-ġimgħa nitolbu ħafna. Nixtieq nitolbu ħafna s-saċerdoti għaliex minna jiddependi ħafna. Illi niskopru aħna stess il-wiċċ ħanin ta' Alla biex nistgħu nuru il-ħniena ta' Alla
f'dan is-sagrament b'ħafna u ħafna mħabba u paċenzja. U jekk nagħmlu dan, il-murija tina slim.